Malta ser tkun qed tikkunsidra li tgħin lill-Pakistan fl-iżvilupp ta' istituzzjonijiet finanzjarji waqt li l-Pakistan ser ikun qed jikkunsidra l-potenzjal ta' pajjiżna bħala punt ta' dħul kemm għas-suq Ewropew kif ukoll dak Mediterranju. Dan ġie diskuss waqt laqgħa bejn il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat u dak tal-Pakistan Nawaz Sharif fi Sri Lanka. Iż-żewġ mexxejja qablu li hemm potenzjal ċar fejn iż-żewġ naħat jistgħu jaħdmu flimkien u għalhekk ser jibdew diskussjonijiet fuq livell tekniku. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat matul il-jum tas-sibt attenda l-laqgħa tar-tir li jkollhom il-kapijiet tal-Istat tal-Commonwealth waqt iċ-ċogem 2013 li qed isir fi Sri Lanka. Il-Prim Ministru okkażjoni biex jiddiskuti ma' mexxejja ta' diversi pajjiżi fosthom mal-Prim Ministru tar-Renju Unit David Cameron u l-Prim Ministru Awstraljan Tony Abbott. Joseph Muscat u David Cameron tkellmu dwar iż-żjara li l-Prim Ministru Ingliż kellu fin-naħa fuq ta' Sri Lanka fejn iltaqa' mal-komunità ta' Tamil. Mal-Prim Ministru Abbott Joseph Muscat tkellem dwar l-istrateġija ta' tkabbir ekonomiku li qed tadotta l-Awstralja. Waqt l-irtir f'The Water's Edge il-kapijiet tal-istati tal-Commonwealth iddiskutew kwistjonijiet relatati ma' tkabbir ekonomiku u sostenibilità. Sa dan it-tant il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella li jinsab ukoll fi Sri Lanka ħeġġeġ lill-Assoċjazzjoni Parlamentari tal-Commonwealth biex tikkunsidra bis-serjetà li tissieħed fil-movimenti li għaddej bħalissa biex titwaqqaf assembleja parlamentari fih dan il-ġnus Magħquda. Il-Ministru enfasizza li wieħed mill-pilastri tad-demokrazija huwa li ċ-ċittadini jkunu rappreżentati direttament fejn jittieħdu id-deċiżjonijiet u affakkar li l-Commonwealth iħaddan 53 mit-80 pajjiż li hemm fil-ġnus Magħquda u għalhekk il-pożizzjoni li jista' jieħu l-Commonwealth permezz tal-assoċjazzjoni parlamentari tiegħu favur jew kontra dan il-moviment hija importanti ħafna. Il-Ministru Vella li flimkien ma' parlamentari oħra madwar id-dinja jifforma parti minn dan il-moviment saħa illi bit-twaqqif tal-Assembleja Parlamentari il-ġnus Magħquda jsiru aktar demokratiċi u aktar rappreżentaturi tal-popli u jissaħħaħ il-kunċett ta' diplomazija parlamentari.